Ħarġet it-tielet sejħa l-applikazzjonijiet tal-iskema ta' qotjiet mill-fondi Norveġiżi għal kunsilli lokali li fiha ġew allokati 215,000 euro. Is-sejħa tħabbret waqt konferenza tal-aħbarijiet mis-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli u mis-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet. Ġie spjegat kif lan ta' dawn il-fondi huwa li toffri opportunità li jitwettqu proġetti li jindirizzaw sfidi bħal riġenerazzjoni fiżika, ekonomika u soċjali f'lokalitajiet urbani. Intqal li kunsilli lokali jistgħu jibbenefikaw minn minimu ta' 25,000 euro sa massimu ta' 100,000 euro. Is-Segretarju Parlamentari Zerafa Civelli spjegat li din l-iskema tajn li l-kunsilli lokali jtejbu l-iżvilupp urban permezz ta' proġetti li jindirizzaw l-ambjent fiżiku u anki dak soċjali. Għaldaqstant kunsilli lokali se jkunu jistgħu jtejbu il-ħajja tar-residenti tagħhom permezz ta' proposti għal lokalitajiet li jaqgħu taħt l-urban. Minatja u s-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet qal li dawn il-fondi ġew allokati wara li pajjiżna irċieva 8 miljun euro mill-fondi tan-Norveġja li permezz tagħhom qed jibbenefikaw il-familji Maltin u Għawċin. Aħna rridu naraw issa minn issa l-qudiem illi nkomplu nagħtu aċċess għal iktar fondi minnhom daw nkomplu nagħmlu il-ħajja iktar faċli simplifikaw il-mod kif issir l-applikazzjoni u anke kif jiġi maniġġjat il-proġett minn dawn il-kunsilli lokali.